I had a dream the other night about how Jiena Carlos Farrugia, bħalissa qiegħed id-dar, qed nilgħab logħba karti ma' tfajla tiegħi. Qiegħed nagħmel dan il-messaġġ biex nagħmel kuraġġ lil kulħadd, speċjalment lil dawk il-persuni li din waħedhom, lil dawk l-anzjani biex jagħmlu kuraġġ. Importanti ħafna li noqogħdu ġewwa, nibqgħu id-dar u nobdu l-istruzzjonijiet li qed ningħataw. Huwa żmien diffiċli, mhuwiex żmien faċli, f'diversi setturi, però jiena nemmen li flimkien se jirnexxielna nerbħu din is-sitwazzjoni li ninsabu fiha bħalissa. Huwa mument fejn forsi rajna diversi areas f'ħajjitna jikrollaw imma jista' joħroġ il-pożittiv ukoll. Pożittiv bħala jidna forsi tqatt iktar ħinijiet mal-familja tiegħek, ma' nies li tħobb, forsi tagħmel xi affarijiet li kienu ilhom pending. Jiena skoprejt talent ġdid, eżempju, jiena sirt nagħmel il-pasti issa wkoll, mhux li jiġu sbieħ ħafna ma jiġu tajbin. Jiena inħeġġeġ biex kulħadd kemm jista' jkun jekk m'hemmx xi raġuni valida jibqa' d-dar, ma joħroġ, ħalli iktar ma nikkooperaw, iktar noħorġu minn din il-battalja rebbieħin. Jiena ċert li aħna bħala Maltin ħanoħorġu rebbieħin minn dis-sitwazzjoni u ħankunu iktar b'saħħitna. here once. I wanna live with you, yeah.